Il-Gvern qed jinvesti 30,000 euro f'10 kameras tas-sigurtà biex ikunu koperti żoni f'osthom fejn hemm is-subways. Dan wara li s-sena li għaddiet diġà kienu investiti 30,000 euro oħra f'erba' kameras tas-sigurtà li jaħdmu bis-sistema tal-enerġija solari u li twaħħlu f'żoni fejn jintrema l-iskart illegali. Inizjattivi li ħallew il-frott għax waslu biex persuni tresqu l-qorti. Permezz ta' dawn il-miżuri ta' sigurtà se tiġi indirizzata l-problema ta' vandaliżmu, jitnaqsu l-abbużi, jitnaqqas ir-rimi ta' skart illegali u tiġi protetta s-sigurtà tal-pubbliku. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi, fisser kif ħafna drabi s-subways ma jintużawx minħabba li mhumiex attrajenti huma mudlama u xi drabi jintużaw bħala latrini pubbliċi. Se naraw li l-ewwel nagħmlu s-subway kif għandha tkun, u mbagħad inġelu n-nies li min ma jridx jisma' nagħmlu deterrent biex ma jkunx jistaqsam minn dik il-main road u jgħaddi mis-subway imma trid is-subway tkun l-ewwel protetta u tkun adekwata. Fost subways f'diversi lokalitajiet permezz tal-kameras il-ġodda se jkunu koperti wkoll is-subway tal-Bombi u ż-żewġ subways ta' Triq Sant'Anna fil-Furjana. Id-direttur tad-Direttorat tat-Tindif Ramon De Guara qal li minkejja li żdiedet il-frekwenza ta' tindif fis-subways li qed jinħasslu 5 darbiet fil-ġimgħa l-abbuż ma naqasx. Min-naħa tagħha s-Sindku tal-Furjana Davinja Samut Hili qalet li l-Kunsill Lokali tal-Furjana kien ilu għal diversi snin jilmenta rigward is-sitwazzjoni ta' dawn is-subways. Żiedet tesprimi s-sodisfazzjon tagħha li fl-aħħar l-ilmenti ma waqgħux fuq widnejn torox.